Jace, meta teġib ix-sipjana l-ilma f'dar bħal di jew jiena f'appartament ġdid, x'inhu ma l-iktar affarijiet li wieħed għandu joqgħod attent u insomma attent għalihom? Mela, l-ewwel ma tittamel, naraw ġeneralment il-proċeduri għal tara kemm ħajkollok ma' mor tal-banju, x se jkun fihom, jekk hux shower, jekk hux banju. Ovvjament ħajkun hemm il-ċina, ħajkun hemm il-laundry room. Biex tibda qishek tikkalkula x-sizes ta' pajpiet ħanamlu bħala l-medda u mbagħad x'ħanamlu fil-kmur tal-banju. Issa jgħattu ukoll x'tip ta' mixers ħajjuża l-klijent. Jekk ikun hemm tip ta' mixers li jkollhom bżonn ta' flow rate li hija għolja, titħaxxana iktar il-pajpiet, ħalli jkun hemm flow aħjar, tara x'tipi ta' pompi ħatuża biex il-pressa fl-aħħar mill-aħħar tkun qiegħda tajba. Aktar mill-li pressa, iktar flow tkun trid fil-verità. Pressa ma tantx nagħha fid-djar. Jiġri pratikament il-klijent irid ikollu f'moħħu diġà se jinstalla kull-imkien mhux hekk. Eżatt, irid ikollu. Eżatt, irid ikollok idea eżatt f'moħħok ta' x'se tagħmel. Ma tistax tgħid u issa naraw. Għax once li tkun għaddejt il-pajpijiet u nstallaj kollox, dak li hemm, dak li saj kollok jiġri. U x'inhu ma jiġri mill-esperjenza tiegħek? Jaf kemm l-installazzjoni għamiltu. X'inhu ma l-iktar problemi li jħolilkom l-ilma? L-ilma għalija narax li huwa iktar problematiku xi kultant mill-elettriku. Għax jekk qed ikel problemi l-ilma diffiċli man biex issib xi kultant minn fejn iġejja l-problema. Tittuqgħod attent ħafna x'tipi ta' pajpijiet tuża. Illum il-ġurnata hawn ħafna ditti hawn ħafna tipi ta' pajpijiet tista' tuża. Hemm minnhom li huma push fit type biex niftehmu tipo li konna nużaw qabel tipo timbottom ikunu għalhekk push fit. Eżatt. U llum il-ġurnata qed nużaw ukoll daħlet mhux illum il-ġurnata ilhom daw l-aħħar 10 snin ishom. Hawn il-welding type li qed jintuża ħafna. Jidher li huwa ħafna iktar reliable il-welding. Ftit insibu li jkun hemm problemi fihom. Ġeneralment il-problemi li jkunu jew xi ħadd ma jkunx qatt attent ħabba il-welding il-ħin li jkun qed jagħti tittimxi ma' recommendations tas-suppliers. Il-welding jiġi weldjat fil-post fejn. Eżatt, eżatt, eżatt. Le, titti weldjat fil-post u anka kif taqta' hekk ikun ħin kollu mal-ħitan inti qed timxi tittaqta' fil-post bil-fors. Mela dar l-esta meta jċemplu lek li huma l-iktar problemi fej jidħol il-mar, biex iċemplu lek l-iktar nies? Problemi l-iktar li jċemplu normalment l-ar waħda li tkun meta jkollok xi wotel lik. Issa bħal dik, di taffaxxinani, kif jirna xirkom issibu minn fejn hu ġej il-lik? Illum il-ġurnata u l-mezzi x'tista' tagħmel hemm l-ewwel li ma tiċċekkja nagħmlu pressure testing fil-pajpijiet għall inqas kun irrikolizzajt mill-lima kamra qed ikollok il-problemi. Għaw l-infrared cameras titfa il-misħun fil-pajpijiet u fej qed jindika li jkollok lik ħa taraħ bl-infrared kamera għax hi ħad tiddiversifika mill-kisa ħall-misħun prattikament. U issib il-location iktar aħjar jekk hemm bżonn li nkissru ħad kisser dik il-maduma partikolari biss. Mbagħad hemm is-sounder ukoll fejn ġieli ma tilħaqx bil-kamera tilħaq bis-sounder. Ecco, grazie, Jace.